F'Ramallah, fix-Xatt tal-Punent, is-soktat il-ħidma diplomatika ta' Malta permezz tar-rappreżentant ġdid ta' Malta għal Palestina, David Muscat. F'intervista ma' TVM News huwa fisser il-ftehim għal waqfi mill-ġlied bħala żvilupp importanti għas-soluzzjoni taż-żewġ stati. Dwar ir-rikonoxximent tal-Istat Palestinjan minn Malta f'konferenza li saret ix-xahar li għadda fi New York u qal li dan sar fi żmien kritiku. Li aħna bħala uffiċċju ngħinu u nassistu l-Malta biex twassal għajnuna umanitarja lil Gaza. Fej daw l-aħħar sentejn minn meta beda ġlied, Malta għamlet kontribut sinifikanti ta' għajnuna umanitarja. Fosthom bħala nista' nagħti ftit eżempji, batna fuq 250 tunnellata tqiq lill-poplu ta' Gaza u kif ukoll madwar 600,000 għajnuna finanzjarja. Da minnieh fil-kuntest ta' żmien ftit diffiċli u sensittiv għal futur ta' two-state solution. U għal daqshekk min-naħa Palestinjana rajna apprezzament li Malta ta' dan ir-rikonoxximent. Matul dawn l-aħħar sentejn, dan l-uffiċċju fix-Xatt tal-Punent kien strumentali sabiex jassisti lil poplu Palestinjan mifni bil-gwerra ġewwa Gaza. Nixtiequ naraw il-poplu Palestinjan u l-poplu Iżraeljan it-tnejn jgħixu fil-paċi u s-sigurtà. Kif ukoll importanti nsemmi li nemmnu dan il-rikonoxximent huwa parti mill-proċess ta' riforma tal-governanza tal-Palestina, mod partikolari li il-Hamas ma jkollu l-ebda rwol fil-governanza ta' Gaza. Apparti minn dan, l-Uffiċċju Malti f'Ramallah jikkoordina loti ta' boros ta' studju lill-istudenti Palestinjani biex jiġu jistudjaw Malta. Wera l-fema li dan il-programm ta' boros ta' studju huwa strumentali wkoll sabiex jissaħħu kemm ir-riżorsi umani kif ukoll il-governanza fil-Palestina. Liam Carter għal TVM News minn Ramallah, il-Palestina.